il-muntanja talla. U derlu l-anġlu tal-mulej f'nar ħeġġeġ f'nofs l-ollieq. U ħares wara l-ollieq kien jaqbad bin-nar imma l-ollieq ma kienx jinħaraq. Qal għalhekk Mosè ħanersaq fil-ġenb u nara din id-dera tal-għaġeb kif l-ollieq mhuwiex jaqbad. X'in il-mulej ra li resaq fil-ġenb biex jara Alla sejjaħlu minn fost l-ollieq u qal Mosè. U Mosè wieġeb hawn jien. Qal imbagħad la toqrobx l-hawn. Neħħi s-sandli minn saqajk għax il-post li qiegħed fuqu huwa art imqazza. Qal ukoll jien Alla ta' missierek, Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Mosè mbagħad ħeba wiċċu għax beża iħares lejn Alla. U l-mulej qal jien rajt tassew id-batija tal-poplu tiegħi li hemm fl-Eġittu u tajt widen Allajat tagħhom minħabba s-sopristanti tagħhom li qegħdin jaħqruhom. Naf jien l-uġieħ tagħhom. Inżilt għalhekk biex neħlishom minit l-Eġizzjani u intellaħħom minn dik l-art fart tajba u wiesa, fart li tnixxi il-ħalib u l-għasel. Fil-post tal-Kananin u tal-Hittin u tal-Amurin u tal-Periżin u tal-Hiwin u tal-Ġebusin. U għara. Issa l-ajat ta' Wlied Iżrael wasal sa' għandi. Jien rajt ukoll il-moħqrija li bija l-Eġizzjani qegħdin jaħqruhom għalhekk ejja issa. U nibatek għand Farawn biex int toħroġ il-poplu tiegħi u Wlied Iżrael mill-Eġittu. Amen. L-Esodu huwa t-tieni ktieb minn sensiela ta' 5 illi ħallilna Mosè. Esodu ġejja minn ex Chodos, triq il-barra. Triq il-barra. Exit. Ħruġ. Il-għalix jirrakkonta kif Alla oġbu jemanċipa, oġbu joħroġ il-poplu il-kalpestat tiegħu fl-Eġittu biex jagħmel minnhom nazzjon għalih, nies liberi illi jarfuh jiservuh. Infatti, iċ-ċavetta tal-ktieb, jekk tifhem il-ktieb kollu, huwa salvati biex inservu. Salvati biex inservu. L-ewwel għandna r-rakkont kif Alla ħeles il-poplu tiegħu, imbagħad tom istruzzjoni kif għandhom iservuh u iqimuh u jgħixu għalih. Din hija dan huwa l-ħsieb prinċipali tal-ktieb, ktieb importanti il għaliex l-Apostli u anke Ġesu ikkwotaw jew irreferew għal dal-ktieb aktar minn 30 darba. Ġifieri huwa ktieb li huwa relevanti ħafna għalina il għaliex anke ifakkarna kif aħna llum il-ġurnata ninsabu bħalma kienu l-Lut f'patt ma' Alla. Aħna ninsabu f'patt, għandna lega, għandna ftehim ma' Alla. Alla oġbu joqrob lejna biex jagħmilna l-poplu tiegħu, poplu li narfuh u allura inservuh bil-ferħa. Meta taqrah kollu kemm hu l-ktieb taraf illi fih 10 battuti, tista' sejħilhom 10 taqsimiet. 10 taqsimiet importanti, 10 taqsimiet maġġuri tarafhom u l-ewwel taqsima hija l-ewwel żewġ kapitli. Żewġ kapitli għandna r-rakkont ta' l-oppressjoni u l-moħqrija illi il-poplu ludi kien qed isofri fl-Eġittu. Issa mindu temmejna il-ġrajja tal-Ġenesi, Ġakob meta niżel minħabba l-aks li kien għaddej fil-pajjiż, niżel l-Eġittu għand Ġuseppi u l-Farun ta' lill-familja tiegħu l-aqwa art, l-art ta' Goshen, tajba l-imrieħel tagħhom u niżdu 70 ruħ issa għaddew 400 sena. Li nafu dwarhom dal-400 sena huwa il-fatt illi il-poplu din il-familja ta' 70 ruħ tajjeb żdiedet immultiplikat tant li nikkalkulaw illi faċilment setgħu laħqu l-1.5 hemm jgħid 2 miljuni jew anke aktar. Tajjeb, però il-ġrajja kompli mill-Ġenesi. Infatti, kif jibda il-ktieb Mosè, issa dawn huma l-ismijiet. U l-Lut, meta jirreferu għal dal-ktieb ma jgħidux il-ktieb tal-Esodu, jgħidu il-ktieb
issa dawn huma l-ismijiet għax l-ewwel frażi jew żewġ kelmiet tal-ktieb kienu jirferu għalih bħal il-ktieb tal-Ġenesi ma jkunx jgħidu l-Ġenesi kienu jgħidu Bereshit fil-bidu. L-ewwel kelma li allura hija tkun biżżejjed. Mela, kif għattilkom il-poplu, il-familja ta' Ġakob kienu nies favoriti fl-Eġittu, però maż-żmien inbidel il-gvern. U meta jinbidel il-gvern, aħna nsejħulhom id-dinastiji tal-Farawn, tajjeb, ħajsir it-taqlib. U allura il-Farawn issa beda jissuspetta li dawn in-nies li tant kibru f'pajjiżu li mhumiex Eġizzjani, tant kibru li setgħu jirvellaw kontrih u jieħdu il-pajjiż f'idejhom. U allura il-Farawn ordna l-qtil tat-trabi subien sabiex dal-poplu ta' Iżrael jonqos fis-saħħa u anke fin-numru. Meta ra li ma kienux qegħdin jobdu l-ordni tiegħu, sejjaħ jew aktar ħarrek lill-majjistri tnejn minnhom qalulu aħna ma nilħqux immorru għax il-nisa Lut huma b'saħħithom mhux bħal l-Eġizzjani jilħqu jweldu qabel ma naslu aħna. U Alla birek lil dawn il-majjistri talli ma obdewx l-ordni tal-Farawn. Kien f'dan iż-żmien li twilet Mosè. Mosè il-ġenituri tiegħu kienu nies twajbin, nies fidili jarfu lill-Alla u li trallu tgħidilna bil-fidi Mosè meta twieled kien moħbi għal 3 xhur mill-ġenituri tiegħu għax raw li t-tifel kien sabiħ u ma beżawx mill-edit tas-sultan. Is-sultan qalilhom oqtluh u ma ħbewh għal 3 xhur meta kien impossibbli jkomplu jaħbuh. Tafu x'għamlet ommu, għamlet din offina dilkita biż-żejt biex ma jidħolx il-mafija u reħieta fix-xmaranin u inserta illi kienet qiegħda titbaħbaħ fix-xmara il-prinċipessa, it-tifla ta' Farawn illi x'insemma dal-biki ħireġ għal ġara minuga u tħassritu tarbija ta' twelid u żammitu u rabbitu hi. U allura Farawn il-Mosè li jismu jfisser meħut mill-ilma. Meħut mill-ilma. Trabba fil-palazz fl-erf kollu tal-Eġizzjani u għall-ewwel 40 sena kien jaf Mosè meta u jikber kien jaf illi hu mhuwiex Eġizzjan, adottat. U il-poplu tiegħu huwa proprjament il-poplu Ludi. U allura meta darba ra soppristant kien qed jaħqar lil skjaf Ludi, ħabat għalih u qatlu. U ħbih fir-ramel, però il-bawxata tiegħu saret magħrufa u allura xinra li ħajtu kienet medda kellu jaħrab lejn Midjan. Il-bot mal-li wasal kien hemm grupp ta' tfajliet qegħdin itellaw l-ilma biex jisqu l-imrieħel u Mosè qabad jgħinhom u xejn qalulu ejja missierna ħartijkol. U missierhom Ġetro mbagħad żewġu lil Zippora it-tifla tiegħu. U Mosè allura meta kien fl-eżilju jirannaċ għal-kwiet għamel sa 80 sena ħanejdu mar seminarju, mar il-kulleġġ biex ikun trenjat għal 40 sena. 40 sena. Għammek kellu kol żewġ ulied. Però ninnotaw li Mosè għamel għażla qawwija. Prefera li jassoċja ruħu mal-Lut li kienu maħqurin milli jibqa' jgħix ix-xamplat u fil-kumdità tal-palazz. Li trallu tgħidilna bil-fidi Mosè meta kiber irrifjuta milli jkun imsejjaħ iben bint Farawn. Għażel aktarx li jkun immaltrattat mal-poplu talla milli jkollu d-gawdija transitorja tad-dnub. Fil-palazz tal-Farawn paganiżmu sfrenat, immoralità, però dik ċaħada ikkonsidra l-għajb ta' Kristu bħala rikkezzi akbar mit-teżori tal-Eġittu. Għax kienet iħares il-premju.
ġifieri bil-fidi Mosè għamel din l-għażla radikali li affettwatlu l-bqija ta' ħajtu. Għandek l-ewwel Mosè għex b'kollox 120 sena. Għamel l-ewwel 40 sena fil-kumdità u jitgħallem u jkun edukat. Tajjeb. Għamel it-tieni 40 sena raj tan-naċ, imwarrab, irtirat għalih waħdu u fl-aħħar 40 sena ovvjament meta Alla sejjaħlu il-Mosè li nafuh aħna, Mosè li għamel dawk il-mirakli kbar quddiem l-Eġittu kollu. D.L. Moody darba qal l-ewwel 40 sena Mosè ħaseb li hu xi ħaġa. It-tieni 40 sena Alla qalmu li mhu xejn. Fl-aħħar 40 sena tiegħu Alla urina x'kapaċi jagħmel bix-xejn. Appuntu, meta naslu għat-tieni taqsima tal-ktieb, kapitlu 3 u 4, Alla isejjaħ lil Mosè meta kien qed jirannaċ derlu f'dan l-arbuxxell, siġra ċkejkna, qiegħda taqbad minn ma tinħaraq. U Alla jikkommissjona lil Mosè, però Mosè jipprotesta u jġiblu skoskużi. Prattikament Mosè ma rridx imur. Issa kien dera f'din il-ħajja kwieta u tranquilla, mannaċ, u issa għandi 80 sena, għad tifhem, li rtirajt x'nambih dal-inkwiet. Ma rridx imur. U allura l-ewwel skuża li ġablu lil Alla, għallu minnu jien? Minnu jien biex imur? Minnu jien minn xejn. U Alla għallu jien ikun miegħek. L-ewwel waħda. Skuża oħra. Imma dawn jistaqsuni x'jismek? Jien ma nafx x'ismek. Għallu jien li jien. Jien li jien, Alla etern, Alla li ma nbidilx. Mosè ġablu skuża oħra. Mhux se jemnuni li dert li. Alla qallu għandek dak il-bastun fidejk, itilqu mal-art. Sar serb, qabdu minn dembu, reġa' sar bastun. Qallu daħħal idek issa f'ħobbok, oħroġa, saret lebruża. Arġa' daħħala, arġa' oħroġa, saret normali. Għallu b'dawn is-sinjali li ħatamel qudiem il-poplu ta' Iżrael se jemnuk illi jiena battek. Se ġablu skuża oħra minix elokwenti, nlaqlaq, ma nafx nitkellem kif ħalider qudiem il-palazz tal-Farawn. Imma Alla taħ lil ħuħ Arun biex jassistih u jitkellem għalih. Tajjeb? Fl-aħħar Mosè qallu ibgħat il-ħadd ieħor. U Alla rrabja. Alla rrabja. Meta jgħidlek int ħatamel il-biċċa xogħol. Iġġiblu skużi. Mosè allura Alla preparaħ biex imur u anke fżaħ x'se jsib minn qabel. Ma qallux ara Alla tasal fl-Eġittu ħassib it-tapit l-aħmar mifrux quddiemek, ħassib il-Farawn jistennik fuq l-għadba tal-palazz tiegħu biex iħoddlok bidek u jgħidlek ejja ħammorru ħalli dil-biċċa xogħol neħilsuha. Għallu, meta tirritorna l-Eġittu, ara li twettaq qudiem il-Farawn, l-ġubijiet kollha li tajtek is-seta biex tagħmel. Iżda jien sewwe bislu qalbu. Hekk illi ma jħallix lin-nies jitilqu. Dan il-Farawn illi llum naħsbu mill-kalkol li nagħmlu li huwa Amenħotep it-tieni. Fil-Bibbja qatt ma jsemma ismu għax dan ma kien xejn. Alla ma kien xejn. U ħasab li Alla ma Amenħotep it-tieni. U allura kapitlu 5 sa 11 għandna it-tielet taqsima tal-ktieb fejn Arun u Mosè jirritornaw lill-Eġittu u jiddomandaw ir-rilaxximent tal-Iżraeliti. Hekk jgħid Jaħwe ħalli l-poplu tiegħi jitlaq biex jagħtini qima fid-deżert. U allura naraw din is-saga tatanika. Għandna Alla kontra l-Farawn li kien l-imperu, l-ikbar imperu tad-dinja dakinhar, u l-Farawn kontra Alla. Il-Farawn kull darba jgħidlu lil Mosè minu Jaħwe biex jinnobtih. Ma nafux il-Jaħwe. Il-Farawn kellu l-Alla tiegħu u nnifsu jaħseb li huwa Alla, u allura naraw din tug of war pull twila għandna minn kapitlu 5 sa 11 illi il-sensiela naraw allura sensiela ta' 10 flagelli, 10 kastigi fuq l-Eġittu illi jibqgħu jeskalaw fis-severità ta' kull darba jsiru flagelli qar minn ta' qabel. L-ewwel l-ilma tan-Nil
ta' xmara prinċipali tal-Eġittu isir demm. It-tieni żrinċijiet, kotra ta' żrinċijiet kullum kien. It-tielet briet, ir-raba' dubbien, il-ħames bejja maqtula, is-sitt flagell infafet fuq l-itzma tal-bnedmin, is-seba' silġ qawwi li erdilhom ir-raba' kollu, ġuradi li kien baqa' u 3 ijiem dalma illi taqtaħħa b'sikkina, immaġinak. U l-aħħar flagell l-ewwel imwieled kemm tal-bejjem kif ukoll tal-bnedmin jinqatel. Tgħidu li għalfejn din it-taqtija imtawla, għalfejn. Ma setax Alla għamilha faċli għal Mosè biex joħroġ il-poplu tiegħu. Fir-Rumani 9 l-Apostol Pawlu qed jgħidilna r-raġuni għala. Alla lill-Farawn jgħidlu għal dal-istess għan għajjimtek ħalli nuri fik is-seta tiegħi. U llum dil-istorja tal-ħruġ tal-Iżraeliti mill-Eġittu jafuha miljuni kbar ta' nies. Alla wera s-seta tiegħu ħalli jismi jkun proklamat jew kun imxandar fl-art kollha. Hekk mela jħenn għal min irid iħenn. Imma lil min irid iwebsu bħalma għamel lil Farawn. Naraw s-sovranità divina tal-Alla. Sovranità divina li Alla jagħmel skont ma joġbu. Fatti jgħid meta Mosè kien għadu f'Midjan għallu meta tmur jieħa webbeslu qalbu. L-ewwel darba tissemma 20 darba din illi l-qalb ta' Farun twebset. Ħafna drabi jingħad illi Alla webbisielu, jew li qalb Farun twebset, ma nafux min allura, jew li Farun webbes qalbu stess. F'din il-ħaġa ma nistgħux inwaħħlu f'Alla li huwa l-awtur tad-dnub, ovvjament għaliex anke Farawn meta beda jħoss il-ħruxija ta' dawn il-flagelli sejħ il-Mosè, kapitlu 10 vers 16, u qallu ċaru tont dnibt kontra Jaħwe u kontrik. Dnibt kontra Jaħwe u kontrik. Allura tibda il-raba taqsima minn kapitlu 12 u 13 fejn Farawn finalment iċedi u ikkaċċihom minn artu. Il-Lut dakinhar dak il-lejl huma istruiti kif għandhom jiċċelebraw l-Eid. Il-festa tal-Eid bdiet dakinhar. Meta laqalilhom kull familja toqtol ħaruf mingħajr teba, mingħajr difett, tajjeb, u bid-demm tiegħu iċċabsu il-bibien tagħkom għax se jgħaddi l-anġlu tal-irda meta jara d-demm jibqa' għaddej, għalhekk Eid, għalhekk Passover jibqa' għaddej. Ma jmiskomx. Ma tmutux. U dakinhar saret għalihom l-ewwel tas-sena. Għalkemm fil-kalendar tagħhom ma kienx l-ewwel tas-sena, illa ġar qisu Marzu April tagħna, fl-14 ta' Nisan. Ġesu nnifsu kien jagħmel din il-festa tal-Eid. U l-aħħar darba li jagħmilha mal-apostli tagħna l-ikla tiegħu biex aħna niftakru fih fid-dwa akbar il-ju tagħna akbar minn ta' Mosè. Il-ħaruf allura kellu jinqatel u l-bieb jiċċappas bid-demm li trallu tgħidilna bil-fidi Mosè għamel l-Eid u traxxix tad-demm sabiex il-qerriet tal-primogenitu tal-ewwel imwieled ma jmissomx. U wkoll għalihom għamlu il-festa tal-Għażmi għal ġimgħa sħiħa kellhom jieklu ħobs mingħajr ħmira. Dik tfisser allura il-mixja tagħna blaħażen, il-mixja tagħna fis-safa skont il-verità. Ekku, Esodu 12, vers 12 jgħidilna f'dak l-istess lejl se ngħaddi mill-Eġittu u nolqot lil kull imwieled l-ewwel kemm tan-nies kif ukoll tal-bejjem u se nġib ġudizzju fuq l-allat kollha tal-Eġittu jien Jaħwe. Is-sensiela ta' flagelli li Alla impona fuq l-Eġittu kienu wkoll ġudizzji fuq il-ħafna allat folots
li kienu jadoraw dawn in-nies, nġib ġudizzju fuq l-allat tagħhom. Hekk allura jibda il-vjaġġ tagħhom lejn l-art imwieda. Imwieda lil min? Tiftakru? Imwieda lil Abraham, Isaac u Jacob. Darba l-Abraham għallu it-tfaħasek li tramuntana, il-nofsinar, il-vant u l-punent, dil-art li għed fuq għatna tijek. U allura il-discendenti tijaw issa 400 sena se jerġgħu morru lura fl-art imwieda. Il-ħames taqsima naraw kif Farawn oħroġ il-ħaġeb jerġa' jibdielu. Mela, il-Lut ħarġu għandek din il-kotra enormi ta' nies mexjin qishom armata bl-ordni, tajjeb, u il-Farawn jerġa' jibdel femtu u jikkaċċja lill-Iżraeliti, jorganizza l-armata kollha tiegħu biex jerġa' jmur jaqbadhom ħalli jerġa' iġibhom fl-iskjavitu. Allura il-poplu Iżraelita kien wasal mal-baħar, ma jistax jgħaddim il-baħar. U fuq din naħa hemm l-armata tal-Farawn sandwich fin-nofs qalbhom maqtuwa. X'se jagħmlu? Ma se jgħid lin-nies tibżawx, oqgħodu bi kwietkom u waraw is-salvazzjoni tas-sit li hu se jaħdem għalikom illum. Is-sit se jiġġieled għalikom u intom tibqgħu kwieti. Intom tibqgħu kwieti. Il-wirja tremenda tal-qawwa tal-Alla kienet illi fetaħ triq mill-baħar. Dan huwa il-miraklu tat-Testament il-qadim. Il-miraklu tat-Testament il-ġdid huwa l-qawmien ta' Ġesu minn bell-imwiet. Ma dan huwa il-miraklu l-aktar ċelebrat fit-Testament il-qadim. Alla joffroq il-baħar biex isalva lill-poplu tiegħu. Litra l-Lut tal-darba tgħidilna li bil-fidi għaddew mill-Baħar l-Aħmar bħalli kieku minn art nixfa, imma l-Eġizzjani meta għamlu dat tentattiv sfaw marqa. Il-Lut għaddew kollha minn naħa għall-oħra tal-Baħar l-Aħmar meta l-Eġizzjani għamlu l-istess sfaw marqa. U llum l-arkeoloġija tgħidilna li qegħdin isibu qishom roti fil-qiegħ tal-Baħar l-Aħmar. Issa, hemm nies illum li jgħiduna dawn leġendi, dawn kif jista' jkun il-baħar jinferaq, qed tifhem. Dak il-baħar kien qisu marshland. In-nies setgħu jgħaddu jċafalsu minn fuq u kien baxx ħafna, dan ma kienx hemm speċjali. Il-Lut kabbruha u għamluha bħalli kieku intervent Alla. Li kieku huwa hekk però huwa miraklu akbar wis akbar kif l-armata tal-Farawn tereq f'6 pulsieri ilma. Għatifem, jew ta' minn il-Bibja, jew toħroġ aħbar. M'hemmx għażla oħra. Dan huwa il-ħelsien trionfanti u stupend illi huwa ċċelebrat bil-kant. Mirjam u n-nisa bit-tnabar u bis-sfin. Tistgħu timmaġinaw il-ferħ tal-poplu kif ra lill-Alla qed jiġġieled għalihom. F'Dilanja jgħidu dak il-lemminija u sit saret glorjuża fil-qawwa. Is-sit huwa raġel tal-gwerra. Wow! Alla huwa raġel tal-gwerra. Alla huwa determinat li jiġġieled kontra d-dnub, kontra l-ħażen, jikkundannah u iva se jirnexxielu. Is-sit huwa raġel tal-gwerra. Minu bħalek o Alla, fost l-allat, minu bħalek glorjuż fil-qdusija, trement fit-tifiriet tagħmel ġubijiet. Il-poplu jiċċelebra dan il-ħelsien stupend. Imbagħad jibda taqsima oħra minn kapitlu 16 sa 18. Poplu meħlus fejn qabel kien jaħdem u jitbal u jisar għal ħaddieħor, issa huwa meħlus. Huma mifdija, però mhux għal kumdità preżenti. Alla bil-lowet jgħallimhom jiena fdejtkom, però taħsbux li fuq dil-art se jkollkom kumdità u kollox fuq ir-rubini. Infatti jibdew jikkonfrontaw sfidi fid-deżert xari ftit wara.
L-ewwel nett nuqqas ta' ikel. L-ikel li ħarġu magħhom mill-Eġittu, ovvjament, jekk kellhom ġewla bil-dana wara ftit spiċċa. U allura bdew igergru kontra Mosè u kontra Arun fejn ħriġtuna hawnhekk, se toqtluna bil-ġuħ u liedna se imutu bil-ġuħ. U allura Alla fi ħnientu jibgħatilhom il-manna l-ittwal miraklu li qatt sar għal 39 sena, 6 ijiem fil-ġimgħa, Alla baqa' jipprovdilhom fid-deżert. Baqa' jipprovdilhom fid-deżert. U meta raw l-ewwel darba qalu manna. Jiġifieri di x'inhi? Bl-Ebrajk manna tfisser x'inhi. Qed tifhem? U l-istess ħaġa Ġesu jirreferi għal din l-istorja meta qal illi missirietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu. Jienu għal ħobs ħaj li nżilt mis-sema biex kull min jiekol minni jgħix għal dejjem. Il-Ġesu illi n-nies qalu minu dan? Bin Ġusepp, min fejn qala? U għal ħobs ħaj u għal manna veru li niżlet mis-sema. Ġesu spjega qal illi min jikol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajta dejjem u jiena nqajmu fl-aħħar jum. Dik il-manna kien qed turina li għandna bżonn li l-Ġesu mibgħut mis-sema għas-salvazzjoni tagħna. Ukoll naqashom l-ilma, ovvjament. Naqashom l-ilma u għal darba bdew igergru, Alla qallu qabbad il-bassun tiegħek olqot il-blata u joħroġ l-ilma minnha. U Alla seqa, Alla ipprovda l-ilma lil dawn in-nies. Ġesu meta tkellem mas-Samaritana, għal kull min jixrob minn l-ilma ta' dal-bir jerġa' jaqbdu l-għaġġ, imma min jixrob minn l-ilma li nagħtih jien ma jaqbdu għaġġ qatt. L-ilma li nagħtih jien isir fih għajn ta' ilma ġieri sal-ħajja ta' dejjem. U dak li qal is-Samaritana privatament qalu mbagħad pubblikament aktar tard meta qal jekk xi ħadd għandu l-għaġġ ħajġi għandi u jixrob. Min jiġi għandi bħalma qalet l-Iskrittura minn ġewwa fih joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj. Dawn il-ġrajiet li naqraw dwarhom fil-Testament l-Antik huma kollha qishom qegħdin jipproklamaw, qegħdin ixandrulna l-Ġesu minn qabel ma twieled. Dak huwa sabiħ tal-Bibbja. Ukoll meta ftit wara li ħarġu mill-Eġittu kellhom konflitti ma' Amalek, da poplu kattiv illi attakkom. Però ir-rebħa kienet tal-Iżraeliti. Għaliex? Għax Mosè kien fuq il-muntanja u Arun u Hur kienu jżommu li jdejh sakemm idejh kienu l-fuq u qed jinterċidi għall-poplu, l-poplu qed jirbaħ. Meta niżel idejh il-poplu beda jitlef. L-aħwa meta niltaqgħu hawnhekk f'din is-sala. Nhar ta' ġimgħa biex nitolbu, ara ma taħsbux illi huwa ħin mitluf. Il għaliex is-suċċess u r-rebħa tagħna tiddependi fuq l-interċessjoni tagħna għalina nfusna u għal ħadd ieħor. Mosè huwa t-tip ta' Kristu. Kristu l-qasis il-kbir illi jidħol għalina qudiem il-missier, illi jirrappreżenta l-kawża tagħna. Is-seba' taqsima illi rrid nippreżentalkom hija minn kapitlu 19 sa 24. Mela il-poplu issa wasal ma' ħoġor il-muntanja Sinaj. U Alla iddaħħalhom f'patt miegħu. Patt illi ikompli jibni fuq il-patt li Alla għamel ma' Abraham, ma' Żakk u ma' Ġakob. Alla jfessirhom it-termini tar-relazzjoni kif ħajkollhom x'jaqsmu ma' xulxin. Alla tom id-dekalogu, deka 10 logos kelma, 10 kelmiet. Aħna nirreferu għalihom bħala l-10 kmandamenti. Però tafu kif ibdew l-10 kmandamenti? Jienu għal-mulej Alla tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu. Imbagħad jibda l-ewwel u t-tieni u t-tielet kmandament. Il-kmandamenti jgħoddu għalina għax aħna l-poplu mifdi ta' Alla. Alla ħelisna bid-dem ta' Kristu u allura aħna tiegħu u allura aħna obbligati illi nobduh. Il-patt jistabbilixxi r-rabta li aħna għandna ma' Alla. Alla u l-poplu tiegħu tajjeb jagħtina
il-linji gwida kif misna ngħixu quddiem il-mulej u nqimuh. Li ġara fi żmien l-Iżraeliti, Alla kien strettament fidil magħhom, baqa' jonora l-patt, imma huma kemm il-darba instabu infidili. Frattant Alla baqa' jarafhom bħala niesu. It-tmien taqsima minn kapitlu 25 sa 31. Taqsima twila ħafna. Kif ikollok taqra forsi ssiba tikka tedjuża. Il għaliex Alla ta' lil Mosè il-modell tat-tabernaklu. Meta ngħidu tabernaklu mhux dak li nsibuh fuq l-art tal-Knisja Kattoliċi, xejn minn dan. Tabernaklu kien struttura li tista' tarma u żarma għaliex dawn il-lut kienu jivvjaġġaw minn post għal ieħor fid-deżert. Tajjeb? U allura dan il-modell Alla għallu qis illi tagħmlu fuq il-modell li tajtek jiena. Tivvinta xejn int. Kif urejtek għamlu. U jagħtih id-dettalji kollha, inkluż ukoll il-saċerdoti Arun u uliedu illi servew bħala saċerdoti il-vestwarju tagħhom, l-ilbies tagħhom kif kellu jkun u r-ritwali tal-qima. Imbagħad id-disa taqsima kapitlu 32 sa 34 meta Mosè niżel fuq il-muntanja meta Mosè kien fuq il-muntanja Sinaj biex jirċievi it-twavel tal-liġi, in-nies xebgħu jistennew. U qalu x'sar minnu da Mosè? X'sar minnu? Ilu tant nieqes ma nafux x'sar minnu. U bdew jitħawdu. U l-Arun għalulu għamlidna għallat illi jmorru qudiemna. U Arun għallu ma qalaw l-imsielet u l-brazzoletti u l-ċrieket tagħhom ixħtuhom dal-kardalun u ffurmaw oġol tad-deb. U qalu dan huwa Alla li ħarġkom mill-art tal-Eġittu. Dnub serjissimu ta' idolatrija. Il-Alla ma nistgħux nirrappreżentaw, Alla huwa spiritu pur, infinit. Ma nistax tagħmel vara jew statwa tiegħu tgħid dan u Alla jew rappreżentazzjoni ta' Alla. Ja gidba. Huwa diżunur u insult tal Alla. Kif rajek Mosè u nieżel mill-muntanja infatti u ltaqa' miegħu Ġoswe u ishom Ġoswe għallu hemm il-ħoss tal-gwerra fil-kamp. Għallu mhux ħoss ta' gwerra. Dan huwa ħoss ta' revelry, qegħdin jiċċaċċraw, qegħdin jixxalaw. U kif ra laru każa tagħhom Mosè jkisser it-twavel tal-liġi u Alla qallu Alla-rrabja. Qallu ħaneqridhom kollha kemm huma. U nerġa' nibda minnek. U Mosè qallu ingassa lili miktib tal-ħajja, mhux lilhom. Għaliex hekk l-Eġizzjani jisimgħu illi ridthom fid-deżert l-unur tiegħek x'isir minnu. Il-fama tiegħek se tkun ħażina man-nies. U allura Alla jaħfrilhom, però jimpon il-konsegwenzi tiegħu. Mosè jerġa' jirċievi l-liġi mill-ġdid u il-patt huwa affermat mill-ġdid. Imbagħad l-aħħar kapitlu, l-aħħar taqsima, kapitlu 35 sa 40, fejn għandna għal darb'oħra forsi tikka taqra dit-taqsima għaliex jgħidlek pass kif armaw it-tabernaklu għall-ewwel darba. Kien hemm 2 nies artiġjani tas-sena, Oholiab u Bezalel illi irċivew il-pjanta minn għand Mosè u bnew din l-istruttura illi kienet tikkonsisti bitħa kbira, allura għandek imdawra bil-ħajt tad-drab u l-ġlud tal-annimali u f'din il-bitħa kien hemm il-post qaddis. Il-post qaddis il-qassisin biss setgħu jitlu fih u jerġa' ġo dal-post qaddis kien hemm qisha kamra
forma ta' kubu illi kienet tissejjaħ il-qaddis tal-qaddisin illi ħadd ma seta' jidħol fija ħlief il-qassis il-kbir darba fis-sena f'waħda mill-festi tagħhom. Dan it-tabernaklu huwa figurattiv u tip ta' Kristu. Meta nħarsu lejn nistudjawh tibda tara l-ġmiel tiegħu li m'hemm xejn kombinazzjoni. Meta tittawwal mill-bib prinċipali barra mit-tabernaklu tara ħaġa waħda. Tara l-artal tas-sakrifiċċju. Meta nisimgħu il-lut kien joffru il-bejjem fuq l-artal, dak huwa l-artal. Artal kbir illi prattikament dejjem kien għaddej xi sakrifiċċju fuqu. L-artal tas-sakrifiċċju kif għattilkom, il-sakrifiċċju kienu ripetuti. Il-għaliex fihom fushom id-dem tal-bejjem ma ineħħix id-dnub. Pero meta ġer Ġesu, il-ħaruf talla li neħki d-dnub tad-dinja, appuntu naraw kif Ġesu huwa s-sakrifiċċju veru li realment neħki d-dnubietna. Wara l-artal kien hemm il-lembija qisu ħawt, tont, fejn il-qassisin kienu jħasslu qabel jibdew is-servizz saċerdotali tagħhom. Dik il-lembija illum naħsbu illi tissinifika t-twelid mill-ġdid, il-ħasil ta' twelid mill-ġdid u t-tiġdid tal-Ispiritu Santu. Tajjeb? Imbagħad jekk tidħol fil-post qaddis fuq naħa kien hemm il-menora li kienet kandelabru b'7 frijej. Kieku ma jkunx mixgħol, il-post qaddis kun dlam ċappa. Però b'dik il-menora taqbad imkebsa kienet tagħti d-dawl lill-post qaddis. Dak id-dawl jissinifika lil Ġesu Kristu għal darb'oħra meta qal jien huwa d-dawl tad-dinja. Mimx warajja m'hemmx fid-dlam, iżda jkollu d-dawl tal-ħajja. Sakemm għadni fid-dinja jien huwa d-dawl tad-dinja. Menora fuq naħa u l-ħobs tal-preżenza fuq naħa. Fuq naħa kien hemm mejda u fuqha il-qassisin kienu kull ġimgħa jibdlu il-ħobs tal-preżenza ngħidulu. Il-ħobs tal-preżenza 12 il-ftira li jirrappreżentaw it-12 il-tribu ta' Iżrael illi kienu ibidluhom kull ġimgħa. Però wkoll jissinifikaw lil Ġesu il-ħobs tal-ħajja, vera? Ġesu l-ħobs tal-ħajja, jienu għal-ħobs ħaj li nżilt mis-sema. Bejn il-post qaddis u l-qaddis tal-qaddisin kien hemm portiera. Dismajtu bija żgur, għaliex meta Ġesu miet, Marku jgħidilna li l-portiera tat-tempju iċċartet minn fuq s'isfel, mhux bniedem ċarrata Alla se jurina li hemm għandna tħul fil-preżenza tiegħu. Għaliex fil-qaddis tal-qaddisin kien hemm l-arka tal-patt. L-arka tal-patt. Isa kaxxetta maħduma bil-injam, miksija kollha kemm bid-deb, fuq latu tagħha kien hemm żewġ figurini ta' ċerubini, ta' tip ta' anġli. U ġo l-arka kien hemm 3 affarijiet. Vażett bil-manna li qatt ma tħassret. It-twagħvel tal-liġi illi Mosè rċieva minant Alla u il-bastun ta' Arun illi meta n-nies darba iddubitaw jew bdew igergru, isma' intom biss mexxejja tajjeb kien hemm din il-ribellioni kontra Mosè u Arun u Alla wera illi Arun huwa l-qassis tiegħi. U l-bastun tiegħu kien l-uniku wieħed minn 12 illi raħħas ħareġ il-ward. U Alla qallu lil Mosè poġġih fl-arka biex bħala testimonjanza. Ovvjament dak il-bastun jirrappreżenta bastun mejjed li reġaħ għal-ħajja, jirrappreżenta il-qawmin glorjus ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta naqraw da kollu forsi ngħidu
Illum ma għadniex nagħmluhom dal-affarijiet vera, però dawk huma kollha stampi sbieħ tal-ħwejjeġ tajba li kellhom jiġu aktar tard f'Sidna Ġesu Kristu. Il-ktieb infatti jikkonkludi bil-glorja tal-Alla illi timla t-tempju. Il-sħaba li niżlet fuq it-tabernaklu, kapitlu 29, anzi fl-aħħar nett tal-ktieb, imbagħad sħaba għattiet it-tinda tal-laqa u l-glorja tal-mulej imliet it-tabernaklu. U ma kienx jista' Mosè jidħol fit-tinda tal-laqa għax is-sħaba għadet fuqha u l-glorja tal-mulej imliet it-tabernaklu. Jiġifieri Alla qed jurihom b'mod reali ħafna li jien magħkom. Salvajtkom u nibqa' infatti jgħidilhom kemm il-darba matul il-ktieb inkun Alla tagħkom. Tul il-ktieb Alla huwa rivelat, Alla jurina li hu nnifsu. Min hu Alla? Mhux nimmaġina jiena, mhux taħseb int? Dak li jgħidilna hu dwaru nnifsu. Lil Mosè darba għallu mulej urini l-glorja tiegħek. Urini, int, kif int, min int? U Alla wieġbu. Esodu 34 vers 5. U l-mulej niżel fis-sħaba u waqaf miegħu hemm u sejjaħ isem il-mulej. U l-mulej għadda minn qudiemu u għajat Jahwe. Alla li jader u jħen idum biex jada bu kbir fit-tjieba u s-sewwa. Jerfa' tjieba sal-1000 nisel. Jaħfer il-ħażen, il-ħtija u d-dnub. Imma ma jħallix l-ħatja mhux ikkastigati, jżur il-ħażen tal-missieriet fl-uliet u l-tliet sat-tielet u r-raba' nisel. U Mosè għaġġel u baxxa rasu l-art u ta' qima. Meta Alla jurina lil nnifsu, jiddeskrivina lil nnifsu, x'inhi r-reazzjoni tagħna? Nagħtuh qima. Ma nebda dritt illi nsawru l-karattru tagħna kif jogħġob lilna. Alla jurina lil nnifsu bi kliemu imma anke wkoll bl-emil tiegħu. X'għamel? Għalhekk aħna għandna Bibbja sħiħa li tirrakkonta dan il-moviment qawwi u twil, dak li ħansejħu l-ġrajja tal-fidwa. Alla li wera li nnifsu bl-emil tiegħu. Meta waslu mal-muntanja Sinaj f'kapitlu 19 vers 4 jgħidilna Alla qed ikellem il-Mosè u jgħidlu hekk inti għandek tgħid lil dar Ġakob u tgħid lil ulied Iżrael. Intom rajtu x'għamilt lill-Eġizzjani. Kienu hemm. Huma ma sofrew ebda flagell. Imma rajtu x'għamilt lill-Eġizzjani u kif irfajtkom fuq ġwinħajn ajkla u ġibtkom lejja. Għalhekk issa jekk tassew tisimgħu kliemi u tħarsu l-patt tiegħi intom tkunu t-teżor partikolari tiegħi. Alla għandu sallum il-ġurnata dik li aħna nsejħlu il-knisja tiegħu, nies li jafuh, nies mifdija bid-dem ta' Kristu. Tkunu t-teżor partikolari tiegħi fost il-popli kollha għax l-art kollha hija tiegħi u tkunu għalija saltna ta' qassisin u ġens imqaddes. Minħabba l-idolatrija tagħhom Alla ma għamilhomx kollha qassisin, imma għamel lill-ulied Arun bħala qassisin. Mallum il-ġurnata aħna il-koll qassisin tagħna. Il-koll għandna aċċess fil-preżenza tiegħu. Alla sikwit jirrepeti, itenni matul il-ġrajja tal-Esodu illi kull ma qed nagħmlu biex intom tkunu tafu illi jien Jahwe. U jeħtieġ narfuh bħalma hu tassew. Issa ovvjament aħna nafu illi Alla żvela, Alla urina li hu nnifsu l-aħjar f'ibnu Ġesu Kristu. Meta Ġesu għex fostna urina lill-missier ħadd qatt mara lil Alla jgħidilna Ġwanni. Imma li ben uniġenitu li ġej mingħand il-missier u żvelawulna u spjegah l-Alla. U allura nippretendu li matul il-ktieb tal-Esodu naraw tħabbiriet jew tipi jew stampi ta' Ġesu Kristu għalkemm kien għadu ma derx fostna. Kien fadal
1450 sena minn żmien Mosè sakemm jitwieled Ġesu. U Alla xorta waħda kien qed jiżvela, kien qed jurih l-ibnu. Tgħidu li kif? Ovvjament fil-ħaruf tal-għid. Waħda mit-tipi sbieħ li għandna ta' Ġesu, il-ħaruf tal-għid illi jipponta lejn il-ħaruf tal-Alla illi neħħi d-dnub tad-dinja. Palma il-ħaruf maqtul ipproteġa lil-Lut mill-mewt, dakinhar hekk Ġesu bid-demm imxerred tiegħu jipproteġina mill-infern, mix-xitan, minn dnubna stess. Għaliex mingħajr it-tixrid tad-demm m'hemmx maħfra. Però nafu illi iva Ġesu xerred demmu darba għal dejjem, sakrifiċċju illi ma jirrepetix ruħu għax m'għandux għalfejn jirrepetu ruħu. Għax kisbinna maħfra reali. Il-Ġesu narawhu wkoll fil-persuna ta' Mosè. Mosè il-ħellies u l-medjatur. Huwa li Alla bagħat l-Eġittu bħal aktar tard Alla bagħat l-ibnu biex jagħmel ir-rieda kollha tiegħu. Huwa wkoll il-medjatur li talab għal poplu tiegħu. Mosè ukoll narawh bħala ir-rappreżentant tal-liġi, aħna hekk narfu illum il-ġurnata. Dak li jirrappreżenta l-liġi tal-għax kienu illi wassala lin-nies. Però dan Mosè għalkemm kien għaddej Alla, serf fidil Alla, ma kienx kapaċi jdaħħal il-Lut fil-Kanan. Ma kienx kapaċi jdaħħalhom fl-art mwieda. Kien Ġoswe u Ġesu huma l-istess isem, ta'? Jehoxwa u Ġoswe huma l-istess isem. Maħabba traduzzjonijiet mill-lingwa l-oħra forsi ma nindunawx. Huwa Ġoswe li daħħal lill-poplu Iżraelita fl-art imwieda. Il-liġi hija l-mexxejja tagħna li toħodna għand Kristu biex nkunu ġustifikati bil-fidi fih. Hemm tip sabiħ ukoll ta' Ġesu illi meta taqrah tgħidu iwa miraklu ieħor u ħammorru, imma meta darba waslu f'post u ma kellhomx ilma l-Lut, qed nirreferi għal kapitlu 15, vers 22, u marru ħasbu li sabu l-ilma f'din l-għadira tal-ilma. Però x'indaquh l-ilma kien mor. Ma setgħux jixorbuh. Alla qal lil Mosè qed tara dik is-siġra? Itfaħħa fl-ilma u l-ilma sar ħelu. Tgħidu li dis-siġra x'inhi? Ħanqara lilkom għax vera interessanti dal-każ. Hekk Mosè ġieb lill-Iżrael mill-Baħar l-Aħmar u ħarġu lid-deżert ta' Sur u marru 3 ijiem fid-deżert u ma sabux ilma. U meta waslu Mara ma setgħux jixorbu l-ilmijiet ta' Mara għax kienu morri. Għalhekk semmewha Mara. U gemgem il-poplu ma qal Mosè din hija kantalina nisimgħuha sikwit bil-qalu x'se nixorbu. U Mosè qajt il-mulej qallu il-mulej u rieħ siġra u xin tefaħħa fl-ilmijiet l-ilmijiet saru ħelwin. Hekk għamlilhom statut u ordinanza u hemm ġarrabhom u qal jekk inti tisma' tassew leħen il-mulej Alla tiegħek u tagħmel dak li tajjeb f'għajnejk u tagħti widen għall-kmandamenti tiegħu u tħares l-istatuti tiegħu ma nibgħat ebda marda fuqek li bagħat fuq l-Eġizzjani. Għax jien Jahwe Rafa, jien il-mulej li nfejjaqkom. U l-mulej fejjaqna b'siġra. L-apostli meta rreferew għas-salib ta' Kristu, sikwit irreferew għalih bħala Gżulos, mhux Stawros. Stawros tfisser salib. Gżulos tfisser siġra. Pietru fl-ittra tiegħu jgħid u nnifsu Ġesu nnifsu refa' dnubietna fuq il-siġra, biex aħna mejtin għad-dub ngħixu għal-ħaq. Bil-ġrieħi tiegħu intom issa imfejqa. Din l-istorja hija l-Vanġelu fil-qosor. Illi Ġesu li miet imdendel ma' siġra l-miet morri jagħmlhomna ħelwin biex nixrobu minnhom ngħixu. Ġesu jidher ukoll b'mod dirett meta Alla lil Mosè qallu se nibgħat il-malak tiegħi magħkom. Malak tfisser messaġġier jew anġlu. Aħna nippreferi messaġġier. Ġesu għal messaġġier tal-Alla. U għal mibgħut tal-Alla.
illi jider b'mod tant ċar fejn f'kapitlu 23 vers 20 jgħid ara, Alla qed jitkellem, jien se nibgħat messaġġier quddiemek biex iħarsek fit-triq u biex iwasslek fil-post li ħejjejt. Oqgħod attent quddiemu u isma' kliemu. La tmerriħx għax ma jaħfrilkomx dubjietkom għax ismi jinsab fih. Dan il-malak u Alla nnifsu. Għaliex għax jaħfer id-nubiet. U Alla biss jaħfer id-nubiet. Iżda kien tassew tisma' kliemu u tagħmel kull ma ngħid, jien inkun l-għadu tal-għedewwa tiegħek u l-avversarju tal-avversarji tiegħek. Il-ġrajja tal-Esodu kollha kemm tipponta lejn Esodu ikbar u aktar kruċjali għalina, aktar importanti. Tiftakru meta Ġesu kien fuq il-muntanja ta' trasfigurazzjoni u kien qed jitkellem ma' Mosè u Elija? Fuq xiex qed jitkellmu? Luqa jgħidilna preċiżament fuq xi nitkellmu. Luqa 9 vers 31. Tkellmu dwar l-esodu tiegħu li appik kellu jwettaq f'Ġerusalemm. Tkellmu dwar l-esodu tiegħu jew it-tluq tiegħu. Ġesu bit-tluq tiegħu ħariġna mid-dominju tad-dlub u tal-ħtija u tal-kundanna għal art tal-libertà, art li tnixxi il-ħalib u l-għasel. Tul il-ktieb il-prominenti qudiemna hemm dan il-ħsieb. Alla feddej li jonora l-patt ħaqqu ikun meqjum b'mixja immarkata bil-fidi. Mixja immarkata bil-fidi. Alla feddej jonora l-patt tiegħu u ħaqqu ikun meqjum u maħbub minna l-koll. Amen.